Il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek minn dejjem kien meqjus qrib ħafna ta' Lorenz Gonzi, tant li Lorenz Gonzi l-ewwel ħattru segretarju parlamentari fl-uffiċċju tiegħu imbagħad wara l-aħħar elezzjoni ġenerali ħattru Ministru tal-Finanzi. Il-Prim Ministru ddefenda lil Tonio Fenek minkejja l-kontroversji kollha illi tagħhom kien il-protagonist. Fosthom ix-xogħlijiet bi pjaċir li kuntrattur qal li jagħmel fid-dar tiegħu kif ukoll kif mexa fil-każ tal-allegat korruzzjoni tal-privatizzazzjoni tal-faċilità tas-super yachts. Huwa mifhum iżda li relazzjonijiet bejn it-tnejn jidhru li ħadu daqqa ta' ħarta. U dan kif dik li issa saret magħrufa bħala l-klikka ta' Gonzi PN indikat li jekk il-Prim Ministru ser iwarrab postu għandu jittieħed minn Simon Busuttil jew Mario De Marco. Bosta kienu dawk li nnotaw li nhar il-ħamis meta l-Prim Ministru tilef il-maġġoranza fil-Parlament, Tonio Fenek ma ħareġ mill-Parlament flimkien ma' Lorenz Gonzi. Fl-istess ħin meta mistoqsi mill-ġurnalisti dwar x'jaħseb mir-riżultat u qal biss li il-vot huwa dak li hu. Naħseb il-vot u li hu. Sorsi informati sew qalu lil One News li minkejja li klikka ta' Gonzi PN iddeċidiet li twarbu, Tonio Fenek mhux ser iċedi u m'għandu ebda ħsieb li jneħħi għajnieh minn fuq l-ogħla kariga fil-Partit Nazzjonalista.